Nixtieq naqsam esperjenza magħkom. Jiena bħala chef fil-karriera tiegħi missejt ma' ħafna ingredienti. Imma meta użajt il-polpo passata koppola verament spikkaw. Għaliex? Prodotti konċentrati mingħajr preservativi u kuluri artifiċjali huma gluten free bekk. Tajbin għal kulħadd u fuq kollox toni r-riżultati li dejjem xtaqt. Riċetti tajbin jibdew minn ingredienti tajbin. Koppola. B'aktar minn 100 sena ta' tradizzjoni.